L-ar ħaġa li għatta għamilt bxarek, jow xie hairstyle, jow inkella xie dizastru li ġralek, jow jennaf. Għan subiet fuq ritrat. Għandek il-profi u koll. M'għandix no. Għaddem, għat ma għamilt xie kakakata. Għan familja hairdressers. Ej, kelli xarritu bil-ħafna u għaxxartu, imma. Għaxxartu, għaxxartu, vera, għaxxartu. U tajtu l-puttinu, ma kienx l-għar ħaġa. Għaxxartu d-laħam. Għaxxartu l-laħam. Għanara. Somma, ħana għaddu tal-raġġu. U għal-puttinu, għara kemm minobli l-ħaġa. Għanara, għanara. Jienu koll għal-puttinu, ta' għanni maħxarek. Għajdin naraċ. Gatz. Mela, jillar ħaġ li għatta minn fxari. Kienu around 2010. Kundadni ċkejken. Kellek ixxar, dak iż-żmien? Kelli ħafna, kelli ħafna. Le, għax, dejjem it-tittin. Inti tupe għandek le bħalissa, jew le. Dak kant il-hairdresser ħalli jgħid li għandi lek li hemm fis-sija. U kont għamilt patches ġoxari. X'għamel? Patches sofor. Tal-moda. Għawnek mux li jidru. Patches. Ma nafx jista. Lights. Patches. Ġifiri. Patches. Tipo. Bħal ma jkollu l-kelb tal-kaċċa. Imma minn kena minnulek? Oħti, għax ritna minnom jena ma. Oħtok li mwahda. Issa da, let it crazy fans goes crazy about me, għajet. Oh my god. Ma dan ġi jidru, ma nafx jista ġiġi mu d-dettu. Kabrunara. Iktar id-dajjaqni l-poza mill-li xarek. Ma dakko kontadni zaħir. U dik ritrat bil-webcam tal-mobile. Uri u li naħra. U le, mux li lek il-ġibu. Daħkint. Tider ħelu, emma. Kontadni zaħir bħafna xar. Il-ġisem bl-istess baħna n-qassuf. Staħseb. Nista nikxef. Nikxef. Zaħek. Għajjena narawa. Oh, ja. Ej, wija, fkunem minni zaħt jedu l-breakfast. Xidweja.